one of my best friends. You're one of my best friends. Happy Mother's Day, Mommy. We say the mommies. Jum l-Omm f'pajjiżna beda jiġi ċelebrat wara appell fi programm ta' tfal fuq ir-radju mmexxi minn Franz Said fl-1961, preċiżament 51 sena ilu. Għal 9 xhur il-mara tgħajjex tarbija f'Ġufa, rabta li tibda mit-tnissir u ma tmut qatt. F'din l-okkażjoni iltqajna ma' Desfina Zara li ser issir omma l-ewwel darba u omma Mariza li ser issir nanna l-ewwel darba. X'kienet ir-reazzjoni ta' dawn iż-żewġ nisa meta saru jafu b'din l-aħbar? Kienet. Niftakar għamil terbasjat, ndur mad-dar, ma nafx kif ħanaqbad nagħmel, ma nafx kif ħanejt il-mami, però hija xi ħaġa sabiħa u issa iktar ma jgħaddi żmien iktar issa tikber il-ħaġa. Jiena malli qalt li ħarist leha hekk qedtilha illa li biss. Ma jkollok baby. U f'daqqa waħda hekk irrealizzaj inħassir nanna. Desfina li fil-passat kienet taħdem ta' modella tiddeskrivilna l-eċitament tagħha fil-waqt li diġà qed timmaġina kif ser tkun it-tarbija tagħha. Nispera li ġbalili. Mariza tgħidilna li bħala tipprova tagħti pariri sewja lil binta għat-trobbija tat-tarbija tagħha, inkluż dak tal-breastfeeding. Fil-waqt li Desfina tgħidilna x'talmet minn għand omma. Ħafna affarijiet. Naħseb lista twila wisq biex ngħidha, però rispett għall-mitni, imħabba u responsabilità. Desfina ser ikollha tarbija tagħha minn hawn ġimagħtejn oħra. Good luck. Happy Mother's Day. U aħna wkoll nawguraw lil dawk kollha li ser isiru ommijiet fil-jiem li ġejjin. Oh, mama, like the roses in such a special way.